Sa kuljum fil-portijiet Maltin jidħlu 20 ta' vapuri li jkollhom bżonn l-assistenza ta' Harbour Master bil-Malti pilota tal-port. Kollox, kull sena, dawn il-piloti idaħlu madwar 9,000 vapur fil-port il-kbir, fil-port ta' Birzebbuġa u fil-port tal-Imġara Għawdex. Il-liġi marittima titlob li biex jidħol ġo port, kull vapur li jiżen aktar minn 500 tunnellata irid jiġi manuvrat minn pilota tal-port. Fuq il-baħar bejn Marsaxlokk u Birzebbuġa, il-pilota tal-port Marco Portelli spjega ma' One News kif l-esperjenza tal-piloti lokali tassigura aktar sigurtà u effiċjenza fl-operat tal-portijiet Maltin. L-aim prinċipali tagħna huwa li nimminimizzaw l-inċidenti għalhekk imqabdin aħna l-effiċjenza tal-portijiet li kif qed naraw bħal Marsaxlokk huwa port biżi ħafna. Allura importanti li jkun hemm kooperazzjoni, koordinazzjoni tajba ħalli ma jkunx hemm congestion. It-temp u l-qawwa tal-baħar huma fatturi li jistgħu jkunu ta' sfida għal dawn il-piloti li bl-għajnuna tal-ekwipaġġ tal-laneġġ joħorġu f'kull kundizzjoni tal-baħar biex jipprovdu s-servizz lil bastimenti u l-portijiet jibqgħu joperaw bla xkiel. Ikollok il-vapur qed jixxejjer, għandek il-pilot boat tilgħu nieżla, is-salunġi li bdej għala minn ma' shipside u jerġa' jinstabat ma' shipside ħabba li l-vapur qed jirrolja u dawk jkunu l-iktar momenti ta' periklu għalina. Portelli spjega li minħabba d-daqs dejjem jikber tal-vapuri, l-ispazju fil-portijiet kull ma jmur qed jiċkien. Minħabba dan il-fatt, il-piloti jkollhom bżonn is-servizz tat-tugboats biex jassistu jiffaċilitaw l-manovrar tal-bastimenti. Huwa indispensabbli l-użu ta' tugboats biex iddawar vapur tant kbir f'spazju żgħir fejn ikollok tugboats qed jimbuttaw, tugboats qed jiġbdu biex inti kemm jista' jkun il-vapur iddawru fuq innifsu.